id-dialogi kif jirreflettu l-istil ta' ħajja klassijiet soċjali kien hawn fi żmien de Soldanis? Thank you. Jiena naħseb li id-dialogi huma fattur importanti biex nistudjaw il-ħajja soċjali fil-perjodu li kien jgħix fih hu. Issa minnhom joħroġ fattur interessanti ħafna. Joħroġ li hu kien verament bniedem ta' żmienu. F'dak iż-żminijiet jiġifieri fl-Ewropa kollha, prinċipalment l-Italja, Franza, l-Ġermanja, però anke l-Ingilterra u Spanja u postijiet oħrajn, in-nies intellettwali tal-perjodu kienu qed jerġgħu morru lura lej l-eruq tas-soċjetà u jippruvaw jifhmu kif jgħixu il-ħajja tagħhom ta' kuljum in-nies komuni. Jiena naħseb illi id-dialogi huma mingħajr ma forsi aħna nirrealizzaw u forsi qasu ma kellu din l-intenzjoni personalment għax hu l-intenzjoni prinċipali tiegħu kien li juri kif jitkellmu n-nies. Imma minnhom noħorġu ħafna informazzjoni unika u utilissima fuq il-ħajja tan-nies ta' kuljum. Jiena wieħed mill-iktar illi jolqotni pereżempju minn dawk id-dialogi huwa d-diskursata li kien hemm nassumi bejn bidwi u kaċċatur pereżempju. U l-mod kif jitkellmu, l-informazzjoni li għandna hemmhekk fuq anke kif iħarsu lej il-kunċett ta' kaċċa. Huwa interessanti immens. Jiena li minna toħroġ pereżempju x'tip ta' fnik kienu jaqbdu pereżempju, mhumiex il-fnik li niklu aħna l-Maltin illum, li ħafna minnhom ġejjin minn postijiet partikolari fejn ikabruhom biex ikunu kbar, kienu jkunu fnik żgħar, fnik tal-fenek pereżempju, fnik tax-xiber skużi. Fnik ta' xiber illi trid taqbad ħafna minnhom biex tkun tista' ssajjarhom. U ovvjament hemm ħafna fatturi oħrajn, pereżempju is-sinjura illi titkellem ma' sinjura oħra, nisa puliti jgħidilhom u jitkellmu fuq xiex jitkellmu, fost l-oħrajn jitkellmu anke fuq il-politika, jitkellmu fuq il-biża li ġejn it-torok. U hemmhekk dik interessanti għax hemmhekk qed nirreferu għal prattikament l-aħħar darba li verament il-Maltin beżaw li jiġu t-torok f'Malta fi żmienu. U toħroġ x'kienu qed jaħsbu huma l-ispeċi l-kavallieri dejjem iġġieldu u toħroġ anke l-idea ta' patriottiżmu lokali mingħajr ma jidħol wisq fihom, mingħajr ma joqgħod jiġifieri jinsinwhom biss. Oħra, pereżempju, tal-funeral, dialogu fuq kif iħarsu lej il-mewt, u tant hemm affarijiet illi juru kif kienu jħarsu lej il-ħajja u kif kienu jipperċepixxu kif kienu jħarsu lej il-mod kif kienu jgħixu n-nies ta' dak iż-żmien.